Tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Mal-Knisja kollha llum nagħmlu t-tifkira ta' San Fabjan u San Sebastjan. Tnejn li huma martri, San Fabjan kien inħatar Papa fis-sena 236, magħruf anki għall-fidi qawwija tiegħu u anki għall-qawwa li wera fil-martirju fi żmien l-Imperatur Deċju. San Sebastjan ftit wara kienu wkoll bniedem ta' qawwa kbira li sofra l-martirju fil-bidu tal-persekuzzjoni ta' Dioklezjanu. San Sebastjan għażel bejn li jkollu il-favuri ta' min kien imexxi u li għażel minflok dawn dak li hu sewwa u jimxi ma' dak li hu sewwa u għalhekk sofra l-martirju. Tolbu l-mulej ukoll bil-grazzja ta' dawn iż-żewġ qattisin martri li aħna narfu kif ngħixu tassew il-fidi tagħna u nagħtu xhieda tagħha. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtraħ din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieба talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, il-Ministeru li kiseb Kristu u daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi daqskemm huwa l-aqwa l-patt tiegħu huwa medjatur. Għaliex hu patt mibni fuq wedi taqwa. Għax kieku dawk tal-ewwel kien patt perfett, ma kienx ikun hemm għalfejn jagħmel patt ieħor floku. Imma Alla għax sab xi ċanfar fihom għalilhom. Ara, wasal iż-żmien jgħid il-mulej li jien nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Dan ma jkunx bħal patt li jiena għamilt ma' missiriethom meta qbadthom minn idhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu. La darba huma ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi jien ukoll tlaqthom, jgħid il-mulej. Dawn hu l-patt li jien qatt nagħmel mad-dar ta' Iżrael. Wara dawk il-jiem, jgħid il-mulej, inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom u jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħallmux aktar wieħed lil sieħbu u wieħed lil ħuh billi jgħidlu għaraf lill-mulej għax il-koll qatt jarfuni miż-żgħir nett sal-kbir nett fosthom. Jien inħenna lihom mill-ħażen tagħhom u fid-dnubietom ma niftakarx iżjed. Meta tkellem minn patt ġdid, wera li dak ta' qabel kien qadim. Issa, dak li jiqdiem u jixjieħ ikun wasal biex jispiċċa. Il-kelma tal-mulej.
roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Uri li n-namulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fardna. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art imbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-mulejka li jagħti il-ġid tiegħu u wartna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu. Flimkien, it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien tiegħu miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u fdanna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-olja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippretkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu xjaten. Għażel mela 12 Xmun li taħu ukoll l-isem ta' Pietru u Ġakbu ta' Zebedew u Ġwanni u Ġakbu li tomu ukoll l-isem ta' Boanerges, jiġifieri Literrat, u Indri u Filippu u Bartilmew u Mattew u Tomas u Ġakbu ta' Alfew u Taddew u Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota dak li tradih. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tela fuq l-olja. Hekk naqraw illum fl-Evanġelju skont San Mark li għamel Ġesu meta tela fuq l-olja biex hemmhekk jażel it-12. Aħna nafu li Ġesu kemm il-darba tela fuq l-olja fuq muntanja kien imur biex jitlob, imma l-olja hija il-post speċjali fejn Alla juri lilu nnifsu jew jagħti messaġġ importanti. Narawha din fl-Iskrittura. U hawnhekk Ġesu tela fuq l-olja biex jażel it-12. U nixtieq naraw ftit deskrizzjoni qasira sabiħa ta' San Mark fuq kif jażel dawn it-12. L-Evanġelju jgħid sejjaħ lejh lil dawk li ried. Mela mhux sejjaħ lejh lil dawk li kellu bżonn, jew sejjaħ lejh lil dawk in-nies minn xi stat partikolari li riedhom qrib tiegħu, imma lil dawk li ried. U hija sejħa magħmula bil-libertà u li tistenna risposta libera. Fil-fatt hawnhekk l-Evanġelju jgħid huma resqu lejh. Imbagħad għażel it-12 li semmihom apostli u nixtieqkom taraw ftit anki il-missjoni li jagħti lil dawn l-apostli. L-ewwel waħda hi biex jibqgħu miegħu. Mela l-enfasi hawnhekk hija mhux l-ewwel fuq il-ħidma, imma l-ewwel hija l-għaqda miegħu. Li huma jkunu viċin tiegħu ta' Ġesu
u viċin tagħhom li huma jistgħu jibqgħu tassew rebtiju biex jixorbu mill-Ispirtu tiegħu u biex jibqgħu fl-imħabba tiegħu. Fil-fatt lejn l-aħħar Ġesu fl-aħħar ċena hekk jgħid lill-Apostli ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Dan huwa messaġġ importanti għalina wkoll li nissieħbu fl-appostolat biex niftakru li l-ewwel iktar ħaġa importanti hija nibqgħu miegħu, rebtiegħu, viċin tiegħu. Ħalli nintlew bl-imħabba tiegħu u bl-Ispirtu tiegħu li mbagħad jagħtina l-qawwa għall-ħidma. Jgħid ukoll mbagħad San Mark wara li jgħid biex jibqgħu miegħu biex jibgħathom jippritkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu xjaten. U hekk qed isemmi żewġ affarijiet importanti fil-ħidma tal-Apostli li ħidma tal-Knisja. Jippritkaw iwasslu l-kelma ta' Alla u li jwassluha bħala l-aħbar it-tajba u jagħmlu dan dejjem u jagħmlu dan bil-qawwa u li ikollhom is-seta jkeċċu xjaten, jiġifieri dil-ħidma kontra l-ħażen, kontra x-xitan li jiżra il-ħażen fil-qalb tal-bniedem. U allura huma jkollhom din is-seta li ma jħallux li min ikun vittma tax-xitan. U hija importanti għalina wkoll li nissieħbu f'dan l-appostolat li aħna niftakru din il-missjoni li tagħna l-mulej li nwasslu l-aħbar it-tajba u li naħdmu kontra il-ħażen u speċjalment il-mod kif jaħdem ix-xitan bil-qerq. Billi ħaġa ħażina ipinġielek bħala xi ħaġa sabiħa. Allura noqgħdu attenti ħafna biex ma nkunux vittmi tiegħu, vittmi tal-ħażen. Imbagħad żgur jolqotna kif Ġesu għażel dawn it-12 nies mill-ħajja ordinarja. Ma marx f'xi nies partikolarment ta' intelligenza kbira jew inkella ta' xi stat partikolari, responsabilità kbira fis-soċjetà, għażel nies ta' ħajja ordinarja, nies ta' kwalitajiet differenti, ta' karattru differenti. Hawnhekk isemmi isimhom xogħol minnhom anke bil-laqam. U fl-aħħar ta' din il-lista hemm l-isem ta' Ġuda l-Iskarjota dak li ittradih. Jiġifieri ara kemm San Mark jgħid l-affarijiet ċari ma provax jaħbi li wieħed milli għażel Ġesu kien dak li tradih, jgħidilna ċaru tont. Dak li ittradih. Ma għażlux Ġesu biex jitradih, għażlu biex jagħtih l-opportunità jkun bħall-apostli l-oħra, rebtiegħu b'missjoni. Imma kien dak li tradih. U ftit misteru dan kif Ġesu li jara fil-qalb tal-bniedem jażel lil dan, imma lina llum din l-għażla ta' Ġesu, dawn in-nies li għażel Ġesu, għalina huma ta' aspirazzjoni kbira, anki għal mod kif inħarsu lejn il-Knisja. Għax il-grupp li għażel Ġesu biex minnu jifforma l-Knisja mbagħad u tkompli tmexxi l-Knisja ma kienx grupp ta' nies ideali. Imma ta' nies midinbin li però lesti li jħallu li Ġesu isalvhom. U aħna wkoll illum il-Knisja mhijiex magħmula minn nies ideali, minn nies perfetti, imma bħal dawn nies midinba ma li nħallu lil Alla jagħtina l-grazzja biex isalvana. Jew nitolbu l-mulej llum aħna u niċċelebraw dawn l-apostli tiegħu din l-għażla li għamelu nitolbuh biex aħna wkoll inwieġbu għas-sejħa li nieħdu sehem fl-appostolat, nieħdu sehem f'din il-missjoni tagħhom billi l-ewwel nibqgħu miegħu rebtiegħu mimlijin bl-imħabba tiegħu,
Bat nkunu lesti wkoll li nxandru il-kelma tiegħu bil-qawwa u bl-imħabba u li naħdmu wkoll kontra l-ispirtu tax-xitan, l-ispirtu tal-ħażen illi ibiet lin-nies minn Kristu is-Salvatur. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Seħibna mulej fl-appostolat tiegħek, ejna biex nibqgħu dejjem qrib tiegħek l-ewwel, nibqgħu miegħek, imbagħad inkunu lesti waslu l-bxara tajba u naħdmu kontra dak kollu li huwa ħażin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej f'din il-ġimgħa ta' talb għall-laqda fost l-insara illi nfittxu l-vera ġustizzja billi nagħtu attenzjoni ewlenija tagħna dawk li huma imwarbin fis-soċjetà, il-fqar, dawk bla vuċi, dawk li qed ifittxu l-kenn mill-persekuzzjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-grazzja li niftħu qalbna, moħħna u idejna li dawk li qed ibatu, li min huwa ta' razza jew twemmin differenti minn tagħna, li min huwa ta' femijiet u kulturi differenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal-morda kollha fi sptarijiet u fid-djar kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex tagħtihom lajnuna fit-tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem inħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal qed nagħmulek illum u żommna dejjem qrib tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sena ta' biex minn rajħ ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr,
qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li ingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Fabjan u San Sebastjan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-inoħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa tiegħek mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-Ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek ta' minn qalb waħda bejnietna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Din il-ġimgħa ta' talb għall-laqda bejn insara nofru dan ir-rożarju ħalli aħna li nemmnu fi Kristu nkunu maqudin ħaġa waħda flimkien bħalma talab Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ina waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalli kisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija kim birkinti fost n-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija il-mulejmija kim birkinti fost n-nisa perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina li inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott la ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobiet ħarisna minna tal-infern, kull ġenerer weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħilsna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobiet ħarisna minna tal-infern, kull ġenerer weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak lejnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnien u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri u San Fabian. Itlob għalina. Santu Roccu. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu.
Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.